L-iktar sena li fija indbagħtu nies il-ħabs fl-aħħar 8 snin minħabba każijiet relatati mal-VAT kienet l-2004 33 b'kollox. Fl-2005 u fl-2006 ndbagħtu l-ħabs 24 u 20 persuna, rispettivament, waqt li bejn l-2007 u l-2011 kienu b'kollox 43 il-persuni li jingħataw sentenzi ta' priġunerija fuq l-istess reat. Fil-maġġoranza tagħhom dawk mibgħuta l-ħabs fuq każijiet relatati mal-VAT ingħataw sentenza ta' bejn xahar u 4 xhur. Madankollu kien hemm numru ieħor li jintbagħtu l-ħabs għal 6 xhur jew sena. Fl-2010 u fl-2011 tnejn min nies partikolari intbagħtu sentejn u nofs ħabs minħabba reati fuq VAT. Dan it-tarif ingħata fil-Parlament tal-mistoqsija tad-Deputat Laburista Joe Mizzi. Dwar din is-sitwazzjoni fi frar li għadda kien tkellem il-mexxej Laburista Joseph Muscat illi kien qal li s-sitwazzjoni żviluppat f'waħda fejn il-multi u l-imaxijiet fuq il-ħlas tal-VAT qed jispiċċaw ikunu ikbar mis-somma li tkun trid titħallas. U llum il-ġurnata is-sitwazzjoni hija waħda ta' użura fejn il-multi u l-imaxijiet jisiru ferm ikbar mill-ammont propja. U dan il-persuni dawn is-self-employed flok il-grazzi nitfawhom il-ħabs. Joseph Muscat kien saħaq li gvern ġdid jirrevedi din is-sistema ta' multi u imaxijiet. Gvern ġdid nerġa' nagħmel il-commitment hawnhekk illi waħda mill-ewwel passi tiegħu se tkun li jirrevedi is-sistema ta' multi u imaxijiet biex nagħtu ċans ġenwin lis-self-employed illi jagħtu tant lill-ekonomija tagħna.